Malta hija fost l-aktar 20 pajjiż minn madwar id-dinja li għandhom l-inqas riskju ta' ħasil ta' flus jew ta' finanzjament tat-terroriżmu. Dan joħroġ mill-aħħar edizzjoni tal-Indiċi Basel AML, Skrutinju indipendenti fuq 129 pajjiż dwar il-governanza tagħhom. Fl-edizzjoni tal-2018 Malta tpoġġiet fil-118 post fl-Indiċi u għalhekk hija fost l-aktar pajjiżi fid-dinja li m'għandhomx riskju ta' ħasil ta' flus jew finanzjament tat-terrorizmu. Il-pożizzjoni ta' Malta fl-Indiċi ta' din is-sena hija aqwa minn dik ta' Franza li tinsab fil-113 post, ta' Renju Unit li jinsab fil-106 post u tal-Ġermanja li tinsab fil-102 post. L-istħarriġ iġib fix-xejn allegazzjonijiet mill-oppożizzjoni u l-membri parlamentari Ewropej tagħha li f'dadija ta' negattività kontinwa jippruvaw ipinġu lil Malta bħala tax haven. Al kuntrarju ta' dak li jippruvaw jallegaw l-ogħla uffiċjali tal-PN, Malta għandha reputazzjoni b'saħħitha mal-bqija tal-ġurisdizzjonijiet li hija kommessa għall-aħħar għall-istandards internazzjonali ta' trasparenza u li l-istandards regolatorji tagħha huma konformi mal-leġiżlazzjoni Ewropea tal-aqwa prattika f'dan is-settur. Jidher li l-aktar pajjiżi li għandhom riskju ta' ħasil ta' flus huma Taġikistan, Mozambik u l-Afganistan.